Il-ftehim kollettiv li ġie iffirmat bejn il-Union għall-għalliema l-MUT u l-Gvern se jara li l-edukaturi mhux biss jieħdu żidiet fil-paga mis-sena skolastika li ġejja, iżda saħansitra se jgawdu minn titjib fil-kundizzjonijiet. Il-President tal-MUT Marco Bonnici spjega li l-edukaturi se jgawdu minn numru ta' benefiċċji fost oħrajn reviżjoni tan-numru ta' studenti fil-klassi. Ħajra differenzi ovvjament fil-pakket finanzjarju. Li ovvjament huwa magħruf eżattament kif ħajkun. Però ħajra differenza ħafna fil-kundizzjoni tax-xogħol. Ġifieri aħna għamilna ħafna xogħol biex intejbu l-kundizzjoni tax-xogħol. Fosthom, pereżempju, dak li huwa special leave li issa żdied, fosthom li t-taħriġ ħajsir kollu waqt il-ħin tax-xogħol, mhux se jibqa' jsir barra l-ħin tax-xogħol. Fostu opportunitajiet ukoll biex jipprogressa iżjed malaj, tal-imod hemm skema li hija volontarja li jekk inti għandek taħriġ issa tipprogressa qabel. Fosthom li anka żdiedu l-vakanzi, pereżempju, dik hija xi ħaġa li għadha ma ħarġitx, imma żdiedu n-numru ta' vakanzi matul is-sena skolastika. Jiġifieri hemm numru ta' proviżjonijiet li hemm lista ma tispiċċaqat fil-fatt u ħajkun qegħdin joħorġu. L-MUT sostniet li tinsab sodisfatta ferm bil-ftehim kollettiv maqbul li fi kliem Bonnici is-settur tal-edukazzjoni f'pajjiżna qatt mara bħalu. Sostna li dan se jtejjeb mhux biss l-esperjenza edukattiva tal-istudenti iżda anke tal-għalliema. Aħna nemmnu dan li ksibna huwa ftehim li qatt ma rajna bħalu fis-settur edukattiv, jiġifieri huwa għalhekk huwa bla preċedent finalment għax qatt ma rajna b'dan tip ta' ftehim u nemmel dan huwa tip ta' ftehim huwa ftehim li jista' jagħti ġid kemm l-edukazzjoni u anke l-edukatur infushom. Dwar ir-reazzjonijiet ta' għalliema għal ftehim kollettiv, il-President tal-MUT spjega li minkejja il-persentaġġ li wieħed se jiżdied bih mis-sena skolastika li ġejja mhux l-istess għal kulħadd, iż-żidiet li se jieħu fuq medda ta' 5 snin mara jintabaħ li se jkun qed jieħu kumpens ta' dak li mhux se jieħu mal-ewwel sena fis-snin li jsegwu. Fil-fatt għalliem li se jieħu żieda ta' 10% fl-2018 se jara żieda ta' 39% fl-2022. Fil-waqt li edukatur li ilu fis-servizz għal 20 sena se jara żieda ta' 14% fl-ewwel sena, fil-waqt li se jara żieda ta' 32.2% fl-2022. Dan ifisser li meta imqabbel mas-sena li għaddiet, meta wieħed jikkalkula s-salarju miżjud mal-allowances tal-għalliema mas-sena 2022, għalliem se jara żieda ta' aktar minn 28%. Dwar is-supply teachers, is-Sur Bonnici spjega li dawn ma jaqgħux taħt il-ftehim kollettiv, iżda jaqgħu taħt Memorandum of Understanding li se jkun qed jiġi innegozjat fil-ġimgħat li ġejjin. Dan huwa ftehim li jikkonċerna l-gradi regolari. Dejjem hekk kien, jiġri ftehim settorjali dejjem il-gradi regolari. Il-gradi supply għandhom MOU, Memorandum of Understanding. Dak l-MOU bil-ma l-gvern li jiġi negozjat issa fil-ġimgħat li ġejjin. U l-iskop tagħna huwa li daw il-gradi li huma supply kemm jista' jkun irresquhom biex ikunu regolari. Jiġu nagħmlu provisions kemm jista' jkun għax aħna lan tagħna huwa li ma jibqannix kemm jista' jkun supply biex kulħadd jieħu l-istatus regolari tiegħu. Dwar ir-riżenja ta' 3 uffiċjali mill-MUT, is-Sur Bonnici akkużhom li kienu qed jagħmlu l-bsaten fir-roti u li waqt in-negozjati bdew jiżvelaw dak li bdiet tiddiskuti l-MUT. U għal ukoll waħda mill-persuni li rriżenjaw qed tiġi investigata mill-Ministeru għall-Edukazzjoni war li ma attendietx għal xi lezzjonijiet bl-iskuża li kienet qed tagħmel xogħol tal-MUT, xi ħaġa li ideskriva bħala abbużiva u ta' detriment għall-istudent. Dwar il-Union il-ġdida li se tiġi iffurmata għall-għalliema, is-Sur Bonnici qal li din kienet ilha ippjanata sa minn Awwissu u m'għandu ebda informazzjoni li hemm membri tal-MUT li se jimxu ma' din l-organizzazzjoni.